Ġenituri ta' 38 tifel u tifla ta' etajiet li jvarjaw minn ftit xhur sa' adolescenti benefikaw minn servizz ta' childcare mingħajr ħlas minkejja li ċ-ċentri jingħalqu minħabba l-imxija tal-COVID-19. Fl-aħħar 10 ġimgħat l-iskola primarja ta' San Ġwan ġiet mamra apposta biex minnha jingħata s-servizz ta' childcare lil ħaddiema tas-saħħa u membri tal-forzi dixxiplinati li f'dan il-perjodu ta' sfida qed ikunu fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-imxija tal-coronavirus. Waqt żjara li jagħmel f'dan iċ-ċentru l-Ministru għall-Edukazzjoni Jomin Bonnici ringrazzja lil ħaddiema taċ-childcare li f'dawn l-aħħar xarejn kienu ta' spalla kbira l-ħaddiema li qed jassiguraw li l-impatt tal-pandemija jkun l-inqas possibbli. Kid Bartolo l-kap tal-kulleġġ li minnu qed jingħata dan is-servizz spjega li l-idea kienet ta' suċċess. Il-klijenti tagħna ġew raw il-miżuri li ħadna ta' sigurtà u saħħa biex aħna kemm jista' jkun proteġġejna kemm l-istaff u kemm l-istudenti li kellna f'dawn iċ-childcare. U sal-lum nistgħu ngħidu jiena nħoss li kienu suċċess iż-żewġ ċentri. Ftit tal-jimilu l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-ftuħ ta' childcare centers se jkunu parti mill-miżuri li jmiss. U għalhekk il-Ministru Bonnici flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa jiddiskutu l-mod li bih se joperaw dawn iċ-ċentri. Bħalissa dejjin it-taħdidiet mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex naqblu fuq il-protokolli li għandna bżonn napplikaw. Is-servizz ta' childcare f'San Ġwan qed jiġi offrut mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u ttieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa skont il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa biex jitħarsu kemm it-tfal u kemm dawk li jieħdu ħsieb it-tfal skont protokolli apposta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.